Is-siġra tal-miliet li fija t-tul ta' 15 metru u wisa ta' 6 metri se tkun il-qofol tal-attenzjoni għal kull min se jkun jidħol il-Belt Valletta f'dan iż-żmien tal-miliet. Dan hekk kif is-siġra ta' din is-sena għandha spunt tradizzjonali bħalma kien hemm fis-snin ta' qabel. Din id-darba, it-tema tkun kemm xejn differenti. Intant, wieħed mit-tliet diretturi artistiċi li bħalissa qed jaħdmu qatih fuq din is-siġra, Henry Gallia, qasam magħna t-tema ta' din is-sena. Din is-siġra semmejnija jenu tim tiegħi The Munita Christmas Tree u it goes without saying li t-tema kienet il-lira Maltija antika u tradizzjoni. Fi aħna xtaqna nżommu tradizzjoni fejn tara ħafna boċċi u dawn l-affarijiet. U mbagħad xtaqna xi ħaġa li tispikka li kienet iċ-ċeramika li huma il-muniti tal-Maltese lira. Magħna qasam ukoll il-fatt li din is-siġra immiżawda b'bost ornamenti. Għanna madwar 7,000 ornament u 2,000 km dawl u dawn ma jinkludux il-muniti li huma magħmulin mill-lava u s-slalib ta' Malta wkoll dawk ġifieri xi ħaġa oħra. U temm jgħidilna li s-siġra se tkun qiegħda tinxtal fil-jiem li ġejjin. Is-siġra ħad tkun available għal pubbliku biex jiġu jieħdu ritratti magħha u tinxtel fil-25 ta' Novembru għal 5:30 ta' filgħaxija. It-tim fuq din is-siġra jikkonsisti minn Ryan Pillow u Jason Zarafa li f'kumment irringrazzja lil dawk kollha involuti sabiex il-ħolma ta' din is-siġra tradizzjonali tkun tista' ssir realtà. Nixtieq nirringrazzjaw minn qalbna l-Jason McAuliffe u l-VCA li fdawna b'dan il-proġett, speċjalment il-Henry, għax fil-verità il-proġett ġi fdat il-Henry, mbagħad Henry avviċina lili u Ryan. U nispera li n-nies u l-Maltin kollha japprezzaw dan ix-xogħol kbir li tant sar mill-qalb għal din is-siġra.